Permezz ta' ħidma li rat l-involviment ta' diversi entitajiet, il-librerija pubblika fl-iskola primarja ta' Żurrieq esperjenzat tibdil li kien meħtieġ. Steve Borch minn Libreriji Maltin spjega kif ix-xogħol ikkonsista f'amara ġdida, żieda fis-servizzi, kotba ġodda u anke tkabbir fis-sezzjonijiet. Fost oħrajn inxtraw kotba li huma tajbin għal min ibati bid-diżleksja u nħolqot sezzjoni għall-edukazzjoni kreattiva. Hawn kellha sehem il-Fondazzjoni Marigold, rappreżentata miċ-chairperson Michelle Muscat, sehem li kkonsista minn donazzjoni ta' numru ta' kotba biex jitgawdew minn kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Stefan Bontempo qal li huwa ta' sodisfazzjon meta jara l-impenn li għandu l-Kunsill Lokali ta' Żurrieq lejn l-iskola primarja. Innota li s'issa diġà kien hemm investiment ta' 100,000 euro fil-ferat li jaqgħu taħt l-Aġenzija Libreriji Maltin. Hawn ħabbar li x-xahar id-dieħel se titnieda skema għal komunitajiet tal-libreriji. Blan aħħar jkun li iktar nies ikunu mħeġġa jagħmlu użu ta' dawn il-libreriji. Nejxis Farrugia, is-Sindku ta' Żurrieq, tkellem dwar kif il-Kunsill dejjem emmen u investa fil-librerija tal-lokal, filwaqt li rringrazzja lill-Fondazzjoni Marigold tad-donazzjoni tagħha.